Il-budget ta' din is-sena se jkun wieħed diffiċli, iżda hemm bżonn li jsir pjan serju sabiex jiġi assigurat li tonqos l-inflazzjoni u tikber l-ekonomija ta' pajjiżna. Dan kien il-messaġġ li twassal mill-Kamra ta' Negozji Żgħar u Medji waqt li ġew ippreżentati 50 proposta sabiex ikunu implementati fil-budget 2023. Fost il-proposti hemm ir-riforma fit-taxxi fid-dawl tal-isfidi ekonomiċi fosthom it-tnaqqis tal-VAT u tneħħija ta' taxxi tas-sisa, ma' speċjali dawk fuq prodotti bażiċi. Numru ta' proposti oħra jindirizzaw il-problema ta' nuqqas kbir ta' impjegati u riżorsi e kif in-negozji qed jaffaċċjaw sitwazzjoni fejn mhux qed ikollhom biżżejjed impjegati b'min jaħdmu. Filwaqt li hemm ħaddiema li m'għandhomx il-ħiliet meħtieġa. Issemma wkoll kif in-negozji Maltin qed jesperjenzaw kompetizzjoni inġusta u sfidi ta' importazzjoni u burokrazija kbira, mod speċjali meta wieħed jiġi bżonn is-servizzi tal-banek, speċjalment minn mindu pajjiżna spiċċa fil-grey listing. Manet News il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Abigail Aġus Mamo qalet li l-proposti kollha preżentati jimmiraw biex il-Gvern jeleb l-inflazzjoni li laħqet livelli esaġerati. Nemmnu li hemm ammont ta' affarijiet li jista' jagħmel il-Gvern. Fosthom nerġgħu nipproponu l-proposta li għamilna relatata mal-VAT li l-Gvern jista' jnaqqas l-element tal-VAT biex jagħmel tajjeb għaż-żieda fl-inflazzjoni. Nistgħu nħorsu wkoll lejn inċentivi fit-taxxa li mhux biss kieku jgħinu għall-inflazzjoni imma jistgħu jwasslu lill-Gvern biex anke jgħin in-negozji jiddirezzjonahom biex jagħmlu ċertu tip ta' investimenti. Barra minn hekk però rrid nirrimarka wkoll li waħda mill-ikbar problemi li n-negozju għallunna biha hija tar-riżorsi umani. Fost il-proposti li semmew kien hemm dawk ta' skemi inċentivi għax-xogħol diġitali u anke skemi oħra biex titjieb il-kwalità tal-ħajja kemm għall-Maltin iżda anke biex nattiraw iktar turisti, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ilu snin jappella lill-Gvern dwarha. Abigail Aġus Mamo qalet li dawn il-proposti huma importanti li jiġu implementati minnu fih sabiex l-ekonomija ta' pajjiżna terġa' tirkupra wara d-daqqa tal-pandemija. Meta inti żżid pis fuq in-negozji, dan il-pis ħajingħadda fil-prezzijiet. Jekk ma jsirux dawn l-għajnuniet, ovvjament mhux ħajkun tajjeb għan-negozji, mhux ħadkun tajba l-ekonomija u mhux ħajkun tajjeb mal-konsumatur. Aħna provajna naraw li ma nippreżentawx għax nifhmu s-sitwazzjoni delikata li Malta qiegħda fiha llum il-ġurnata u d-diffikultajiet li qed jaffaċċja l-Gvern, allura provajna nippreżentaw setta proposti li ma jfissirx miljuni ġodda li l-Gvern irid joħroġ. Dawn il-proposti ġew infassla wara li saret kemm konsultazzjoni mal-membri u anke stħarriġ fost in-negozji Maltin. Filwaqt li ntqal li jekk dawn il-proposti ma jittieħdux bis-serjetà, kemm in-negozji Maltin u anke l-konsumatur se jispiċċa jgħix ħajja ferm iktar diffiċli fejn tidħol l-ekonomija.